hi l-ħajja hija esibizzjoni artistika minn Joseph Agius li jiddawwar lil visitaturi b'oġġetti ta' ċeramika li jirrappreżentaw is-sabiħ u l-ikraħ tal-ħajja ta' kuljum li b'hekk qed titfa' dawl fuq realtajiet differenti. Titlu ta' Sella V ġie magħżul għax ix-xogħlijiet it-temi li Joseph Agius qed jaħdem fuqhom huma kollha xi ftit jew wisq affarijiet li ngħixu magħhom ta' kuljum li huma parti mill-ħajja. Kemm ħżiena u kemm ukoll dawk aktar pożittivi. Però huwa wkoll daqsxejn ta' tongue in cheek kif ngħidu, daqsxejn sarkastiku wkoll għax ovvjament qegħdin nammettu li hawn dawn l-affarijiet ħżiena, però fl-aħħar mill-aħħar huwa diffiċli tagħmel xi ħaġa u nispiċċaw ngħixu bihom u naċċettawhom bħala xi ħaġa fil-ħajja ta' kuljum tagħna. Daw il-biċċiet li għandha ċeramika qed nuri l-affarijiet li ħafna drabi nsibu ta' madwarna kuljum. Problemi li jinħolqu fid-dinja, gwerer, problemi ta' ġenoċidju u anke affarijiet sbieħ bħal twelid, bħall-imħabba u varji temi oħra. Titli ta' xogħlijiet ta' Joseph huma importanti ħafna u vera jaqdu jisru parti mill-artwork innifsu. Dan għaliex Joseph jispira ruħu minn ħafna affarijiet u kultant juża anke metafori li mbagħad jiġu trasmessi fit-tafal. Il-materjal huwa t-tafal u mbagħad wara nimmodellaħu kollox nuża ċertu glazes u kuluri u ntella temperatura ta' stoneware bejn wieħed u ieħor 1200 grad Celsius. L-ispirazzjoni tiegħi jiġu minn varji affarijiet differenti bejn nara madwari, il-problemi soċjali, bejn qed nisma' xi lirika jew xi metafora u minn hemm nibda billi tiġini din l-idea mbagħad noħloqha bħala bil-materjali nużejn iċ-ċeramika. Jispira ruħu minn ħafna affarijiet, mill-aħbarijiet, mix-xogħol tiegħu ta' ners u juża anke metafori li mbagħad jiġu trasmessi permezz tat-tafal. Joħloq dawn kważi litteralment kultant bħalma wieħed jista' jara fl-artwork li jismu Relationships in a Nutshell fejn qiegħed proprju juri n-nutshell b'dawn il-figuri qegħdin f'relazzjoni flimkien. Ma tantx hemm varjazzjoni daqshekk kbar fl-stoneware ceramics. Però mbagħad meta nkun qed nibni composition nipprova nuża harmonic complementary colors biex imorru tajjeb ma' xulxin il-kuluri. U speċi xi kultant indaħħal materjali oħra biex inżewwaqhom mal-kuluri taċ-ċeramika. Trid qishom jiġu daqshekk stereotype kollha l-istess, nipprova nvarja naqa' kuluri u hekk speċi. Essejli dal-aħħar 35 sena nagħmel iċ-ċeramika hekk u ma' żminijiet jiġifieri nipprova nvarja naqra t-tema u skont bil-buri li nkun jekk inkun buri ferrieħa nagħmel ċertu affarijiet ta' tema ferrieħa jekk ikolli naqra forsi dwejja u hekk imbagħad nuża temi iktar ikunu naqa' morbidu naqa' ta' dwejja. L-eżibizzjoni għandha sa 12 ta' frar ġewwa l-Kamra ta' fuq l-Imqabba, inkunu miftuħin kuljum sa nofsinhar u darbtejn fil-ġimgħa niftħu wkoll fil-għaxijiet mis-7 sa' 9. U għal aktar informazzjoni tistgħu issegwuna fuq il-paġna tal-Facebook Il-Kamra ta' Fuq.